Il-poplu jaf li l-Partit Laburista kapaċi joffri stabilità u ċertezza u f'mumenti ta' kriżi joffri serħan tal-moħħ. Milquh minn folla sabiħa fħal qormi il-Prim Ministru spjega li hemm għażla bejn deputati u kandidati li ġew tried and tested li kienu kapaċi jmexxu pajjiż matul żmien ta' sfida ta' pandemija globali. Dan għal kontrarju ta' Partit Nazzjonalista Baħ li ma joffri ebda serħan il-moħħ lill-poplu u li fi żmien diffiċli xeħet il-pis fuq il-poplu u mexxa politika ta' austerità. Iżda matul dawn l-aħħar sentejn fejn id-dinja affaċċjat pandemija qalila, Gvern Laburista investa fin-nies u fin-negozju u ma ħalla lil ħadd jaqa' lura. Minkejja dan jum qabel ma tiskatta il-votazzjoni bikrija Dr. Abela sostna li t-tellieqa tibda xejn b'xejn u kull min jiqpa' d-dar ikun qed jassigura vot favur Bernard Grech u favur politika li hija medija li tkisser kull riforma li jagħmel Gvern Laburista. Għaldaqstant Robert Abela tenna li s-soluzzjonijiet jinstabu aktar meta n-nies jersqu l-qudiem u mhux meta joqogħdu d-dar u ma jivvotawx. Sejna għedkom ħaġa waħda. Iktar ma tkun kbira l-fiduċja tagħkom, iktar se tikber l-umiltà tagħna. Iktar se niżgura u ntikom il-kelma tiegħi li se nibqgħu saqajna mal-art, idejna tibqa' fuq il-polz tal-poplu. Aħna se nibqgħu dejjem magħkom, immiva għandi bżonn il-fiduċja tagħkom, għandi bżonn l-appoġġ tagħkom. Quddiem merħba sabiħa li ngħata l-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista għandu 1000 proposta li ġew imsejsa fuq idejat li qasmu ma' dan il-partit il-poplu Malti u Awċi. Iżda Dr. Abela rrimarka li dawn il-proposti jibqgħu biss proposti jekk il-Maltin u l-Awċin ma jurux fiduċja f'din il-viżjoni. Nemmnu f'opportunitajiet indaqs għal kulħadd, nemmnu f'Malta isbaħ, nemmnu iva illi dan il-pajjiż għandu futur sabiħ ħafna qudiem u għalhekk ejjew ħalli f'Malta tkun verament tagħna flimkien futur sabiħ għal kulħadd, opportunitajiet isbaħ għalhekk Malta, għalhekk flimkien, għalhekk il-futur sabiħ, il-futur huwa tagħna flimkien, il-futur tagħkom.